F'temp mill-isbaħ Malta l-erba' fakret it-58 anniversarju meta pajjiżna ħall-indipendenza mir-Renju Unitu sar stat sovran. L-erba' filgħodu fl-okkażjoni ta' din il-festa pubblika saret iċ-ċerimonja li bdiet fid-9 bil-Gwardja tal-Unur u l-Banda tal-Forzi Armati f'Misraħ San Ġwan. Wara fil-Konkatedral ta' San Ġwan saret qudiesa pontifikali bil-kant tat-Tedew, iċċelebrata mill-Arċisqof il-Monsinjur Charles Scicluna. Waqt l-omelija l-Arċisqof sellem lil forzi Armati ta' Malta l-isforzi tagħhom illi jwettqu r-responsabilità li jkunu preżenti waqt mumenti ta' emerġenza għat-tfittix u s-salvataġġ fil-Mediterran. Monsinjur Scicluna faħħar u ringrazzja wkoll l-Istat għas-sapport li jagħti għall-inizjattivi ta' filantropija u impenn soċjali lil laqdiet mhux governattivi. Fl-aħħar huwa sellem il-memorja tar-Reġina Elisabetta li kienet li fl-1964 firmat il-letter patent li taw l-indipendenza. Għal din il-quddiesa attenda l-President ta' Malta Dr. George Vella flimkien mas-Sinjura tiegħu u l-Ministru Owen Bonnici fisem il-Gvern, kif il-Prim Ministru Robert Abela jinsab fi New York għal 77 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda. Attendew ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni flimkien ma' numru ta' membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra, il-Primi Mħallef u mistiedna distinti oħra. Wara l-quddiesa soktat iċ-ċerimonja ta' tqejjid tal-fjuri fuq il-Monument tal-Indipendenza l-Florjana. L-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż poġġew buketti tal-fjuri fuq il-monument. Wara l-Armata sparat salut ta' 21 tir minn kanuni biex tonora dak li pajjiżna kiseb 58 sena ilu meta Malta ħadet it-tmexxija tal-pajjiż fida. Dan kien l-ewwel pass għal ħelsien 15-il sena wara. Il-ċerimonja ntemmet bid-daqta l-innu Malti fl-isfond tal-bandiera tperper.